Giuseppe! Cappellone! Cappellone! Konsul! Jien se nattakkakom, fimtuni, jien se nattakkakom, ma tistħux, u jena mħallaskom mill-flus tal-fedili biex tikinsu t-suntiru tal-madwar, u mintomaw, reddin flok tikinsu, eksew, s-seksew. Kombinazzjoni fuq ekko għed noħlom kappellon. Ora tafx, istħu. Kombinazzjoni u ofna biex niklu nieħdu gidma ħobs kappellon. Giuseppe, għandek bieċa ħobsa li għax fjakkajt. Kappellon, waqafna biex nieħdu bieċa ħobs, imma mbagħad indunajna li ħobs ma kenniex. Allura ntfajna nirdu sijaw. Ejja, komplu fuq xolkom, ejja ikin sottuntin, ejja, għaxan kien irridimmur fuq xoli, jien irridimmur inkompli l-eżerċizzi. Xinu? Ma ġej randum, kappellon. Le, Giuseppe, ħasra, imma kif ma tifhem xejn, Giuseppe, għajt. L-eżerċizzi mux tarroħ imma tal-ġisem. It-tabib ordnali li rrit nimxi perlomeno nofsija kull-jum biex inneħi din is-sonza. Biex naħedin is-sonza, kappellon. Mux nofsija kull-jum timxi, imma tittamel il-fanran tal-president 4 darbit kull-jum. Arrivals u departures. Konsu, tibdix taqta li qalbi b'dil-lingwa ta' xjata, fim konsu. It-tabib qalli li jisterna xili, u jek id-drib għalli jisterna xili, ma jisterna xili, għaxin għandi rrida u fejn hemm ir-rida hemm kollox. Tant għandu rieda, Dungrej. Le bieċa ħobs, rieda. Asma, daħx titħab il-kappellon, Ġose. Jenna mruħ il-kappellon, għax il-kappellon għandu rieda. Alright, u mux għaffariet ta' daħ. No, kappellon ta'ntem gridok kbira. Ħalla bideja, kappellon, issa najnek jena. Daħi s-sonza għal-tabiex terqo fidejja, tinkudu. Issa morru namlu naqra keep fit jena u inti. Tajjeb, ħajja maħna, ġusin. Xen il-fit? Keep fit jgħidu la, rajt il-DVDs kolla ta' Doris Cousins jena. Tinkudu xnufxin namel li ġifiri. Ejja, ġejmi għal eskappellona. Morru, naqna, emxie ejja. Well, everybody's heard about the bird. The bird's a winner, well, a bird. Bird is a winner, well, a bird. Well, a bird is a winner, well, a bird. The bird's a winner, well, a bird. Well, a bird is a winner, well, a bird. The bird's a winner, well, a bird. The bird's a winner, well, a bird. Well, the bird is a winner, well, a bird. The bird's a winner, well, don't you know about the bird? Well, everybody knows that the bird is a winner, well, a bird. The bird's a winner, well, a well, everybody's heard about the bird. The bird's a winner, well, a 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 bird. The bird's a winner, well, don't you know about the bird? Well, everybody's talking about the bird, well, a bird. The bird's a winner, well, a bird. Prosa kappellon, ej. Prosa ħafna. Issa għandi l-aħħar eżerċizzju tajjeb u bduħ ħaterqu id-doppju tal-ħin iktar malajr. Vera konsu? Mela. ħatallimni kif nirqaq malajr? Du segret bejnietna. Ika mill-ħobbok? Vera, ħabib ta' vera, konsu, ħabib ta' vera, konsu. Koġa zaħir, ma moħogaw. Mela tintabat li xkupa tajjeb u tibda. Issa, koqet naħseb biex tagħmel biex traqqaq il-gangola. Tajjeb, tittejt A, E, I, O, U. U x'taħħalqek intu tgħidhom. Tajjeb mela A, E,
ها fidek, provu, ħanura, Provu, X'taħseb konsu għandi ċans? Bomba kappellon, x'taħseb ġewse? ġitni id-daja tajba ħafna kappellon. Min jaf kieku tuża żewġ skupi biex tilqu id-dubju tal-li kunt ħaterqu b'xkupa waħda. Kemmin, bravo Giuseppe! Xekultant tgħid waħda tajba jalaw! Bravo Giuseppe, kemm intelligenti! Asmoħ ma ġiet kappellon. Provu, Ara ħbieb. tinsiex A-E-I-O-U ftaħal. Għajja tiktar kappellon. Tiktar? Iwa, u nżella għam iż-żaqar. Tajjeb, kif qasir naqra l-emfogol, lara, kappellon, ħalli. Ejja kun sow! Ara kemm għandek kemm tkun gburi tu, b'duk li ħluqna ħna 73 sen ilu. Jien iktar gburi b'duk li għamlu nepotijiet tagħna, ara x'daħxejt uffiċċju dok, hej! Għaruħna kun sow! Tiftaker, kien ġibidunna dun grejdu, ara kemm baqgħu jiftakru fina. Veru, isma, setaw xelu daħxej ta' xema ta' qoddim u puġġaw ġiex fjuriet l-umienu. Ġezu, rax qed nura, kons. Għara biex jodu jilabu n-nepotijiet tona. Daw x'bubi huma, hemm huma t-trak. Daw naħseb biex toqgħod tilaq, hemm ġuż. Tilaq xej, ħajqodu jilaqgħu dawk in-nepotijiet tona m'għandhomx jagħmlu. Għara tmittox tilaq bihom to, ma mhux ikunux ħaġa importanti. U x'rosand hemm ġuż. Isma' kieku hekk li ma taħsel l-ewwel. Dun numru 1 u dun numru 2. Tura kemm ma naqblux jienu għen ġuż. Kieku jien għal don għażel l-ewwel, imbagħad don it-tieni. Tura kemm tifhem fil-pupi tal-lob. Ħaħalla d-domadu jena. Ho, għandu iċċu jisu ta' bambendok. Ma tfejtu f'ġuż, forsi l-pupu li għażel jiena jagħmel iktar affarijiet minn dok li għażel inti. U x'jagħmel jum għarat, missjaj. Missjaj. Ġew, xħol maħlomt. Xlomt li kien hawn għandu kun għandu f'dan l-uffiċċju u tgħidx kemm kienu kburin bejna l-teatru għadu għaddej. Iwa x'ġara? Il-roadmap tal-Labor, Mario. Nara li għar. Dix kien ħataqbad jeli fuq il-polit, kellu? Inqal li Joseph Muscat m'għandux roadmap. Għax irċifejna. The roadmap. Di pjanta ġdida ta' triq li se tinfeta, eżatt minn fejn qegħdin aħna ta' u ħajwaqgħu il-post. Irridu niżgumbraw il-post mill-iktar fis possibbli. U lex bit, mur kellem lil prim issa, iġdi, ejja. Ħallini ta' tibdix għaxxej ma jenindimu daċċaj ta' dal-ħodu. Smajtek tajt li kburin gbina, unna n-nit, minn tix tara x-suċċessa minna. Ħajwaqfuna biex jaddu triq, ha? Ifemni ġuż. Ifemni. Tilaq trid bħal ma għamel ħaddieħor. Ejja, iġri, mur kellem il-prim. Ħallini, Mardi, ġatlek minix indimut. Jekk imorru l-lura għal żmien innanniet, nitkellmu fuq l-aħħar gwerra li għaddiet. Fuq sontir ta' knisja dejjem jaħlu il-ħin, kien hemm żewġ karatri il-vera ħelwin. Giuseppe u Konsu skont ma jgħidu l-għajdut, dejjem kienu in the mood. Ta' kuljum fuq ma
Malta bombi kienu nezlin Iżda dawna għatma għata u qalbi Maltin Mux tal-lija kimma zamme u omma u din Giuseppe u konsu safet u teatrin Anke l-kappellan skont ma jajdu lajdut Dejjem kien in the mood Il-kappellan Kemmu mintuna Il-kappellan Jakkompanjona Il-kappellan Kien jigwiduna biex jizumna dejjem in the mood 1, 2, 3 Kien ħabib tona ABC dejjem ferħuna 1, 2, 3 u jigwiduna biex jizumna dejjem in the mood Kienu evakwati minn fejn twildu trabbew Marru refuġati u f'Biberija sofrew Saru separabli dejjem jiġru flimkien U jek ma jħob xaħdem u liħor kien għazzin Anke l-kappellan maħħom ħassu faxxut It-tlieta kienu in the mood F'dan ir-raħal ċkejken fetħu teatrin Min rula oħra in-nies bdew ġejjin Istanbulla kiber beda jagħmel suċċess Satefaw jixxandar fuq il-PBS Telespettatur beda jħossu faxxut Kulħadd kien in the mood Il-kappellan Kemmu mintona Il-kappellan jakkumpanjona Il-kappellan Kien jigwiduna biex jizumna dejjem in the mood 1, 2, 3 Kien ħabib tona ABC dejjem ferħuna 1, 2, 3 u jigwiduna biex jizumna dejjem biex jizumna dejjem in the mood Hawnhekk Malta l-Ingliżi kienu jgħidula the floating aircraft carrier. Per eżempju, niftakar waħda mill-ngħid l-eroj ta' Malta jien, il-fortezza ta' ċejlu, il-Marsa. In-nisa jitilgħu, jgħinlu s-soldati, jagħtu l-bombi għaw il-balal tal-anti-aircraft u tal-pompom jgħinu huma in-nisa tal-Marsa ndimunjati kienu veru eroj ta' Għaliex dockyard wieħed, airport waħda u il-Ġermaniżi ma setawx ikisruhom. Is-sens komuni jgħidlek li kellhom jitfarku u dażert. Kienu jistaħbew fil-wiet taħar Ormi. Il-Maltin. Bil-żwiemel, bil-kaxxa, bil-muskan. Ġebel mkisser żgħir. Malli jispiċċa ir-rejd, mhux malli jdoq ir-rejd espasa, malli l-ajroplan li jdawru dembhom. Jitelaw jiġru mill-wiet taħar Ormi. Biż-żwiemel u bit-trakkijiet. Jimlew il-ħofor tal-bombi li jem fuq il-runway. Jirrumblaw il-muskan. Jgħatu l-asfalt huma. Kollox bil-ħaġra u kollox fi-żmien qasir. Aqqas il-ħaq jiksaħ xi ftit, jibdew jinżlu l-ajruplani. Għax immaġina. L-ajruplani Ingliżi qegħdin fl-ajru. Jaħlu l-petrol. U petrol m'għandniex. Ma jistawx jinżlu. Il-Ġermaniżi ma setawx jifmu kif jibbombardjaw, kemm jibbombardjaw krudilment, kull jum, kull lejl. U l-airport baqgħet tiffunzjona, ma kienux ikkalkulaw il-kuraġġ u determinazzjoni tal-poplu Malti, dawn eroj mhux konoxxuti. Insomma, il-gwerra kienet kifra, il-gwerra kienet xi ħaġa tal-biża'. Nixtieq li qatt ma jkun hawn gwerra oħra fid-dinja jien daqs kemm kienet kera.
Mario, prosex bin ħad gost ta' naħdem miegħek. Proset, tantiħor. Forsi niltaqa' miegħek f'xi sensi l-oħra. Ejwa, mela, bil-qalb kollha. Ja toqgħodx tinżaw imxi nżemmek. Nispera li l-għażla jkelli għalikom illum u ġbitkom nispiċċaw b'din id-diska Maltija ta' Freddy Castelletti jisimha Marija u tinsewx appuntamenti ieħor miegħi Mario Laws fuq KB Radio 1 bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Jgħidu jkun hawn ċertu vuċijiet ikollhom timbru hekk tagħhom biss u wieħed minnhom huwa ta' Freddy Castelletti. Kif aħna Fred, all right? Aħna mhux ħażin, s'issa mhux ħażin nisperaw. Għajdi kif bdejt Fred. L-ewwel qed ħanajdlek aħna mill-belt. Kont taħt il-belt jiena u il-mamma tiegħi Taljana. U kienet iġġanni inkanta. Nisimgħu dawk il-kanzunetti kollha fuq ir-radju. U kellna gallerija. U kienet tiftaħ it-tieqa tagħli ejja kanta waħda u jekk ta' forsi qed jisimgħu kien nies. Darba minnhom fetħet il-gallerija u bdejna kantaw kant jiena bdejt kanta mingħajr mużika xejn ta' kappella jgħidulu. U faċċata tiegħi kien hemm jgħidu la karrajja ħadra. U kien hemm hu Oscar Lucas hemmhekk. Charlie Lucas kien bid-double bass. U ġie Alla semani, Alla sinjura, Alla ħna ndoqqu l-premier. Alla dnub Alla qed ikantaw hekk Alla xejn. Kemm kellek żmien? 6 snin. Kemm billi ngħidlek tlajna l-premier, Alla sa nagħmlu ġiex rehearsals, Sewwa. U tlajna inkantaw hemmhekk. Bad kien hemm da Johnny Catania kien. Alla għandna kumpanja tar-Stage Commandos, Alla jimporta Alla nistidnu kanta magħna. U kont kanta mal-Stage Commandos ġifieri inti? Mbagħad inkanta mal-Stage Commandos, u mbagħad mar-Raġu Muskettieri. Sewa, arba bdejt itkanta forsi bdejt John Night Clubs, fejn l-iktar li kantajt Fred? Il-Preluna, u għadna grupp li l-leader tiegħu kien Johnny Mick, u minn hemmhekk għamilna ħafna suċċessi għax tlajna l-Ingilterra, tlajna l-Greċja, u mbagħad cruises. Għadek tkanta llum Fred? Mhux daqs kemm kont ġifieri impenji għax issa mit-tifel u jew kollox u ma qed ngħidlek tkantanna waħda tkantanna. U le, mela le. Qalbi u imħabti li l-ektajt għali kien ħajt id-dedikajt għax risbet minnek rajt Marija. U d-ment it-nejn jaqbaw fl-imkien għalija intu għali kien jaqba nħobbok fer Marija. Xim fil-għaxija niġi ħdejk ta' fasli dejja ġewwa jdejk nikkosta nħares lejk Marija. U dment li tnejn jaqbaw fl-imkien għalija intu għali kien jiena nħobbok fer Marija. Sa kemm il-mewx tal-bahar jaħbat mal-blat intaf li din imħabti ma tiqafqat. Kull ma unsabiħ fid-dinja jfakkarni fik bħal poezija f'qalbi x'inħoss għalik. Da żewġ tiqlub jaħsbu xulxin l-anġli xtaqu mawdin dejjem tibqa' int Marija Mari. Qalbi u imħabti li l-ektajt għali kien ħajt id-dedikajt
għax rispett minnek rajt Marija. U dment li t-nejn iqbaw fl-imkien, għalija intu għalik jina nħobbok fer Marija. Xim fil-axija niġi ħdejk, tafas li dejja ġewwa jdejk, niggosta nħares lejk Marija. U dment li t-nejn iqbaw fl-imkien, għalija intu għalik jien, niqba nħobbok fer Marija. Sa kemm il-mewġ tal-bahar jaħbat mal-blat, inta f'lidin imħabti ma tiqafqat. Kull ma unsabiħ fid-dinja jfakkarni fik, bħal poezija f'qalbi x'inħossa lik. Da żewġ tiqlub jaħsbu xulxin, il-anġli xtaqu mawdin, dejjem tibqa' int Marija Mari. X'waħda dejn, x'biċċa kbira ġrotilna x'waħda dejn. Misħutejn, mat-taljuni ma bqajniex maħbubejn. Weċ ta' xadejn, Mussolini il-fartosa ra kem tellifni nos tal-lejl. Malta kulla bħasħazin, tlabna l-bambin, waslu l-ajruploni bil-blut italjoni li jizar minn mrewna, ħasbu sejfessewna, ġew aktar ajruploni bil-blut italjoni, provaw għal darba darbtajn, għal xejn, xwaħda dejn. F'nufs ta' baħar fuq gżira mitlu fejn, min sejjejn. Ġrunot sħuħ ġewwa xelter naddu l-ħin. Weċ ta' xadejn, Hitler dik il-mustaċċun, min jaf kemm għamiltlu l-rum dal-lejl. Malta kulla bħasħazin, tlabna l-bambin, il-Ġermaniżi tħajru attakkaw mill-ajru, jizar minn mrawna, ħasbu sajbeżawna. Il-Ġermaniżi tħajru blattu ġewdew il-fajru, provaw għal darba darbtajn, għal xejn, xwaħda dejn. Il-bombi minn kull imkien bdew neżlejn. Mikrofejn, inħukku edin il-kiel ħdejx il-xejn. Wil-qaddesejn ma ħallejnijomx bikwiet kem għamilnilhom wiet dal-lejl. Malta kulla bħasħazin, tlabna l-bambin, waslu l-ajruploni bil-blut italjoni, jizar minn mrawna, ħasbu sajbeżawna. Il-Ġermaniżi tħajru attakkaw mill-ajru, provaw għal darba darbtajn, għal xejn, xwaħda dejn. Tal-Victory Kitchen spiċċulhom la ġejn, min sejjejn. Meta ħsebna li kienna metlu fejn, xaħna tajbejn, nerġajna ħadna ir-ruħ wara li taffejna l-ġuħ dal-lejl. U ringrazzjajna l-bambejn, ħreġna rebbieħin, daqshekk ajruploni bil-blut italjoni, jizar minn mrawna, ħasbu sajbeżawna. Il-Ġermaniżi tħajru lura dur it-tajru, baqgħu xi xerennier it-tnejn, daqshekk ajruploni bil-blut italjoni, jizar minn mrawna, ħasbu sajbeżawna. Il-Ġermaniżi tħajru lura dur it-tajru, baqgħu xi xerennier it-tnejn. La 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 la
Hemm x'inhu jiġri? Xaru każa f'dan ir-raħal? Ma li qatt rajda l-affarijiet kappilla bħalew! Ej! Giuseppe jaf! Konsu! Għari! Ifqu! Għax ħawduni xejtom tagħmlu ma miskom tistħu! Xaru każa! Xaru każa miskom tistħu! Gidimni xi ħaġa ħbib! X'gidimni! Ħbib! Ejnuni ħbib! Ejnuni! ħbib! Fejn sejni? ħbib tiegħi! ħbib tiegħi! Skużiles, Giuseppe, Ara kem ħagġenna n-nisa warajk fl-axħar ġurnuta dijak bħala refugġu f'dur raħal. Grazzi ħafna tokus, maj. Ejwa, t-ċalax għax dol-musjata, Giuseppe, għadri. Għaw, daqt lest. L-axħar avventuri bħala refugġjot. Ara kem ġejt sew ġbin. Assa għajlek tu dawk it-tfajlit li għatma ġraw warajja jieġu issa xjaraw nisabieħ, jem mux ta' zejtunni isto, najdilom etal ulem. Grazzi ħafna sieħbi kunsu, għavulja ma nafx għamilt li għazot, imma jisni għetinħus bidajja, u għandin nieqis. Le, tajjem ġejt, perfetti, Isek. Adolf! Għatem jaxadin! Kunsu, dbijet minn dal-bnida maġ dan huwa perikolos! Għaw Malta ġejt inħeba, Adolf! Xamit Giuseppe, feħbejtu, xamit minnu! Kappellon, jien Giuseppe! Kaħħa, dong! Tal-lim titkellem bil-madu kol biex tiġi tismaħ Giuseppe! Ja, Adolf, rawz! Imxej! Don Greibel jaqbat il-Hitler! Don Greibel, eroj tal-gwerra! All center! Le kunsu, x'ħadamel? Mira! Le jasra, kunsu jkollu ħnina minnej. Subajk fuq il-grillu. Spara! Giuseppe, ettew den. Jows, menem. Giuseppe, jaqaw inti fis-sakra, taf kemm inna fitxok. Ejja, ommina. Kunsu, pettija dejnto, konsut pettija. Giuseppe!